Tliet tħarriġiet wieħed fit-torċa tal-istatistiku Dr. Vincent Marmara, ieħor fis-Sunday Times u ieħor fil-Malta Today, il-koll urew fiduċja b'saħħitha fil-Prim Ministru Robert Abela u fil-Partit Laburista. Dan f'ġimgħa ta' kampanja elettorali li fija saru żewġ dibattiti bejn iż-żewġ mexxejja ewlenin. Skont l-istudju ta' Sunday Times, 57.8% ta' dawk li pparteċipaw fl-istħarriġ għandhom fiduċja f'Robert Abela biex imexxi lil Malta, dan għal kontra tal-21.2% li għandhom fiduċja fil-kap tal-oppożizzjoni Bernard Grech. Skont it-torċa mbagħad kważi 53% tal-votanti għandhom fiduċja f'Abela, 20.7% iżjed fdat minn Grech. Il-Malta Today tajt li kważi 44% jafdaw fil-mexxej Laburista għal kontra ta' ftit aktar minn 30% li jafdaw fil-kap nazzjonalista. Meta niġu għal partiti l-appoġġ lejn il-Partit Laburista huwa wieħed konsistenti. L-istudji semmu li hemm sezzjoni tal-poplu li għadha indeċiża jew inkella mhux se tivvota. Dan apparti li hemm bosta li iridu jiġbru id-dokument tal-vot. L-istħarriġ ta' Times u l-Malta Today saru fost 600 persuna, filwaqt li ta' Marmara fit-torċa saru wkoll fl-aħħar jiem b'kampjun ta' 1800 persuna.